jistaqsuni ħafna, imma nista' nagħmilha di triq eħfef milli pereżempju biex jiena nonqos u nittonja naqra iktar malajr. U ħan ixxerja llum sigrit ieħor illi fil-verità mhu sigrit xejta. Fil-verità huwa ingredient li aħna rridu nużaw biex waħer. L-affarijiet huma daqsxejn iktar faċli. U di jgħidula delayed gratification. Dix taħbad. Ġifieri inti ħatidra tipprattika illi pereżempju għal mod tal-kelma qabel ma tieħu dik iċ-ċikkulata żgħira ta' kuljum, tara illi għamilt il-ġurnata kollha li kellek tagħmel. Mela pereżempju tajt filgħodu mort ix-xogħol, qatt attent, imbagħad wara x-xogħol għamilt il-faċendi, u pereżempju mbagħad ħadd li tfal x'imkien, mort it-training u l-aħħar ħadd dik il-biċċa ċikkulata. Mela ħalli titrejna lilek innifsek illi l-ewwel tirsisti, imbagħad tieħu forsi dik ir-reward żgħira. U għalfejn qed ngħidlek hekk, għax il-proċess tiegħek li inti titlef ix-xaħam u tittonja huwa eżatt l-istess. Illi inti ħajkollok bżonn tagħmel affarijiet b'mod regolari għat-tul ta' żmien biex imbagħad qed tieħu dak ir-reward. Issa, dak ir-reward importanti ħafna wkoll, illi inti issostnieh, iżommu, f'liema sens. L-Ingliżi għandhom saying illi jgħid if you don't use it, you lose it. Iġifieri, tarax dak li inti ħatakwista bħala xi ħaġa li once li ġibta ħatibqa' miegħek għal dejjem għax trid tibqa' tieħu ħsiebha. Dik daħħalha f'moħħok ukoll, allura jekk ikollna immorru lura bir-rivers, anke meta għadkom qed tibdew tgħidu imma dan li qed nagħmel jiena. Kapaċi nżommu għat-tul ta' żmien. Pereżempju fejn qed joffruli l-għajnuna tagħhom. Hemm biżżejjed sessions, hemm ħinijiet differenti tal-ġurnata, hemm min li forsi ħajra xina niekol u x'mhux qed niekol ħalli tagħtini anke l-pariri tiegħi. Jew minn dawn l-affarijiet huma neqsin allura naħseb li x'imkien jew ieħor ħanfalli. Pereżempju l-post huwa il-bot minni għal mod tal-kelma jiena ħajkun impossibbli illi mmur wara x-xogħol jew inkella mmur pereżempju qabel ma wassal it-tfal x'imkien. Tittażel triq illi inti temmen illi kapaċi żomma għat-tul ta' żmien. Jekk le, tibdijiex mill-ewwel. Importanti ħafna. U kif ħat tagħmel it-triq daqsxejn iktar faċli biex inti dan il-gratification, dan ir-reward ikun lest għalik fl-aħħar tal-ġurnata. Il-bqija tal-ġurnata tagħmel aktar faċli. Kif? Mela pereżempju tlesti l-ikel. Mhux tajt ara, reġa' pereżempju qabad minn ġuħ tajt b'sen jikol. Tajjeb, le, ara li għandek l-ikel lest. U pereżempju anka il-ħwejjeġ tal-exercise, jekk int ħatibqa' sejjer għall-exercise wara x-xogħol, ara li ħwejjeġ qegħdin miegħek fil-basket. Alright? Dik importanti wkoll, ħalli triq ukoll tagħmel aktar faċli. Prova tajmja illi inti ma tmurx id-dar qabel ma tagħmel l-exercise għax meta tidħol id-dar ħadħoss aktar diffiċli. U daw it-tip żgħar. Ara miegħek l-aħjar li jaħdem u fejn nista' ngħinek mandani. Jekk taħseb li minn dal-video tallim xi ħaġa, ħatolbok tagħmel like jew love u share ħalli anke ħadd ieħor nippruvaw ngħinuh kemm jista' jkun. Niltaqgħu.